Nar is-sibt 6 ta' Awwissu fil-Palazz Verdala se ssir l-edizzjoni ta' din is-sena tal-August Moonball. Tanħabru waqt konferenza tal-aħbarijiet il-President ta' Malta George Vella, illi fakkar li tħul għal din l-attività imur kollu għal fondazzjoni The Malta Community Chest Fund. Il-President ta' Malta qal li l-ballu tal-qamar ta' Awwissu baqa' jsir anke waqt il-pandemija, iżda l-edizzjoni ta' din is-sena se ssir bil-mod tradizzjonali kif kien isir qabel il-pandemija. Kif ġara għal da' snin twal, il-Community Chest Fund permezz tal-August Moonball qed torganizza din l-attività ħalli mal-attivitajiet oħra kollha li tagħmel matul is-sena tkun tista' anke tdaħħal xi dħul minn din l-attività. Kif għad hija attività mhux sempliċement donazzjonijiet jew ġbir ta' fondi, imma hija avveniment soċjali li nafla ħafna nies ikunu qed jistennew minn sena l-oħra, sfortunatament kien da sentejn fejn għamilni hija b'mod ristrett imħabba il-kundizzjonijiet u ċirkostanzi li kienet tal-Covid, dis-sena nittamgħu fil-bambini l-affarijiet jibgħu kif huma nkunu nistgħu ngawdu l-ballu bis-serjetà u nagħmlu l-attività kif suppost issir. Min-naħa tiegħu chairperson tal-Kumitat Organizzattiv tal-Ballu, Daniel De Petri Testa Ferrata, qal li f'din l-attività se jintwera sens ta' solidarjetà. Spjega li għal darb'oħra se jerġa' jkun hemm il-banda tal-Forzi Armati li se tallegra lil dawk li se jattendu. Qal li din l-attività se tkun limitata għal 7 mitruħ u wieħed jista' jibbukkja fuq augustmoonball.com.